كم ينهاي يأتي المولاي الموت على ميدنا ينام مريج يزدايجوني ليرجعونا متري حزينا ويبدأ يعيش أعطوني ودان وارسلوا لي يسي مولاي وتيغدوا الروح هتنام المعكم ليبقى الأيام ديني محبتي سكنت الوادي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut illum f'pajjiżna niċċelebraw it-tifkira tad-duluri ta' Omna Marija Santisma u sejrin nagħmlu l-quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija ħdejn is-salib tal-Mulej. Ejjew eżis ħuti nitħejjew kif jixraq ħalli nifhmu li din l-om tagħna li kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' bina hi wkoll tieqaf magħna tul il-mixja tagħna tal-ħajja, mod speċjali fil-mumenti fejn nħossu t-toqol tas-salib. Ħanieqfu ftit mumenti fiskiet b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Dawk li jixtiequ jagħmlu l-esperjenza tal-maħfra tal-Mulej fil-milja tagħha permezz tas-sagrament tal-qrar nafżakom li fil-konfessjonarju hemm saċerdot disponibbli għal qrar. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Lorenza u Salvatore Grek u l-membri mejtin kollha tal-familja Xkembri. Nitolbu. U Alla, fil-ħsieb moħħbi tiegħek intrid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbejn minn niket tal-ħajja u minn hemm bla qies. Kif ridt li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf ħdejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk għati lilna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħutna fit-tiġrib tagħhom ħanuruhom imħabbitna u nkunu ta' faraġ għalihom b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla hu magħna min jista' jkun kontra tagħna? U li janqas lill-Ibnu stess ma ħafira imma taħ għalina l-koll. Kif ma jagħtiniex ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikahom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? it-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xapla, bħalma hu miktub minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħala naċ għal-qatla.
Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt, la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la iż-żmien ta' issa u la ta' li ġej, la setat, la l-għoli u lanqas il-font u ebda ħlieqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla għalina li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Fil-hemm tiegħi mulej sejjaħt, fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Imwieġ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża werwruni, ħbula tal-imwieġ dawruni, ġbiek tal-mewt inqalleb fuqi. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt, tlabt il-għajnuna l-Alla tiegħi u sema leħni mit-tempju tiegħu, f'udneħ waslet il-għajta tiegħi. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Ġew fuqi f'sijat ħażina, iżda l-mulej waqaf miegħi, ħareġni l-barra fil-wisa, ħelisni għax lili iħobbni. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Verġni Mqadsa Marija, Sultana tas-sema u Sitt id-dinja, kienet wieqfa imbikkija ħdejn is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Glorja u Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Jekk hemm ħaġa li lilna l-bnedmejn taqadna l-koll, eżis ħuti, huwa bla dubju l-esperjenza ta' tbatija fil-ħajja. Min jista' jgħid eżis ħuti li qatt ma jgħaddi minn esperjenzi ta' tbatija fil-ħajja. Forsi jkun hawn min u xekk. Kultant fil-ħajja jgħaddi minn esperjenzi iktar qawwija, iktar iebsa, kulħadd hekk. Ikun hemm momenti fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha fejn it-toqol tas-salib inħossu ftit iktar, eżis ħuti. U meta nħossu t-toqol tas-salib, eżis ħuti rridu noqogħdu ħafna attenti għax ix-xitan ikun jaf u jittentana ta'. Ix-xitan ikun jaf u jittentana. U jittentana kif? Billi jersa u jibda jġibilna ċerta ħsibijiet u xekk li ma jkunux ġejjin minn Alla. Pereżempju, ġalek tħossok li inti jar minn ħaddieħor jgħidlek ara dak wara l-ieħor wara l-oħra. U inti ma tkunx taf dak u l-ieħor u l-oħra minn xi għaddejjin u xekk. Minn l-ewwel ħaġa li jittentana lija biex nagħmlu l-paraguni li qatt ma jagħmlulna ġejt. Sewwa, it-tieni l-ikbar tentazzjoni mbagħad li jittentana billi jgħidilna li Alla ma jħobbniex jew li Alla abbandunana jew min jaf Alla jeżisti xejn u xekk quddiem it-tbatija. Dawn huma t-tentazzjonijiet il-kbar anke Ġesu fuq is-salib u xekk qabel il-mewt tiegħu anke fil-ġnien taż-żebbuġ jgħidu Alla tiegħi għax tlaqtni. U jekk jista' jkun fil-ġnien taż-żebbuġ bijet minni dan il-kalċi u xekk eżas ħuti. Allura
L-ewwel hekk ħaġa li nixtieq naqsam magħkom illum kemm importanti li meta nħossu it-toqol tas-salib nitolbu iżjed ta' Eżis Ħuti. U nifittxu li nirbħu t-tentazzjoni tax-xitan. Jiġifieri kull ħsieb li jniżlek iktar l-isfel ma jkunx ġej minn Alla. San George Preka kien jgħidha ċaru tont. Il-qtieħ ta' qalb qatt ma jiġi minn Alla, dejjem tentazzjoni tax-xitan. U kemm għandna bżonn nżommuha f'moħħna dil ħaġa Eżis Ħuti ta'. Għax il-qtieħ ta' qalb huwa tentazzjoni qawwija ħafna ta' li x-xitan jittenta bija lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U hekk skont ukoll it-tifsira tal-festa li qegħdin nagħmlu llum taċ-ċelebrazzjoni ħanejdu hekk tad-duluri ta' Marija, infakru d-tbatija ta' Marija ħdejn is-salib ta' bina. Dan għandu jfakkarna wkoll Eżis Ħuti l-ewwel nett li Marija wieqfa ħdejn is-salib ta' bina ma jfissirx biss li omna Marija waqfet ma' Ġesu fit-tbatija tiegħu sal-aħħar, imma jfisser ukoll omna Marija tieqaf magħna fit-tbatija tagħna sal-aħħar. U ma tistrieħx qabel ma tarana flimkien ma' Ġesu imqajjem mill-imwiet. Jiġifieri fejn m'hemmx iktar dmuħ kif jgħidilna l-Apokalissi, m'hemmx iktar tbatija, m'hemmx iktar dnub, m'hemmx iktar mewt, imma hemm biss il-ferħ tal-ħajja ta' dejjem. Dik ilhom tagħna. Però Marija llum ukoll tagħmlilna messaġġ lilna. Waħda mit-tentazzjonijiet u xekk li jittentana bihom ix-xitan hija jekk Alla jħobbok tant għax ma jagħmilx il dan is-salib l għandek jitlaq, jisparixxi speċi u xekk. Hija tentazzjoni jaraw Ġesu fuq is-salib. Itbagħat il-missier żgur li kien iħobbu mħabba infinita. Imma l-missier ma sarx qisu magician, jiġri warajna bil-magic stick u kull xejn tkun sejra xi ħaġa ħażin jagħmel hekk u itbagħat hija tisperixxi, dik hija fid infantili min jaħseb hekk Eżis Ħuti. X'jagħmel il-missier? U x'hekk, permezz ta' Ġesu ibnu li bagħtu fid-dinja ma bagħtux biex ineħħi tbatija mid-dinja. Però hemm forma waħda ta' tbatija. L-jalar waħda minnhom il-koll li iva Ġesu jrid jeqrida. U biex jeqrida għandu bżonn l-għajnuna ta' kull wieħed u waħda minna. Tafu x'inhi? It-tbatija ta' min ibati waħdu. Ta' min iħossu lawn li fit-tbatija. Alla ma jrid il-ħadd ibati waħdu fit-tbatija. U għalhekk min ikun għaddej mid-tbatija l-ewwel nett il-persuna stess għandha tfittex li tiftaħ qalba, għandha tfittex is-sapport u l-għajnuna. Alla ma jridniex imbagħtu weħidna. Kif ipprovda lil mhux hekk issemmew diversi persuni ħdejn is-salib ta' Ġesu. U l-Ġesu ma ħallihx waħdu fit-tbatija minkejja l-apostli ħarbu għalmenu barra wieħed. Hekk ukoll lil kull wieħed waħda minna Alla ma jridniex imbagħtu weħidna. U t-tbatija weħidna tista' tkun jew tort tagħna għax ninqatgħu għalina, tentazzjoni kbira oħra tax-xitan li fit-tbatija jittentana biex ninqatgħu waħidna biex imbagħad iktar jakkisna. Jew tista' tkun ukoll tort tal-oħrajn. Eżis Ħuti u kull wieħed u waħda minna jekk iridu nkunu nsara veri, rridu nagħmlu ħelitna biex ma nħollu l-ħadd ibati waħdu. Infittxu lil persuni li qegħdin ibatu u nkunu qrib tagħhom kif kienet qrib ta' Ġesu ommu Marija Eżis Ħuti. U din hija l-missjoni tagħna lkoll. U l-Mulej qed jiġġudikana fuq hekk. Tant importanti din il-missjoni u x'hekk. Kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eru li bistuni, kont maritu fil-ħabs u ġejtu żuruni. X'ifisser? Ejjew insiru nixbħu lill-Om tagħna tas-sema Eżis Ħuti ta' u ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. It-tbatija bil-imħabba hija sopportabbli. It-tbatija bil-loneliness li wieħed iħossu waħdu fit-tbatija hija insopportabbli. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-Mulej illum Eżis Ħuti biex jagħtina l-għajnuna tiegħu ħalli nkunu nsara veri. Insara li nsostnu lil xulxejn. Insara li ma nqatgħux waħedna fit-tbatija tagħna u ma nħallux waħdu lil kull min qed ibati. Kjoġobkom nqummu bil-wieqfa. Għat-talb ta' Marija li ssieħbet fil-passjoni ta' bina Ġesu nitolbu lil Alla l-missier jagħtina qalb kapaċi taqsam it-tbatija ta' min qiegħed ibati. Ngħidu
Enna mulej bil-ħarsien ta' Ommok Marija fl-imkien. Sabiex il-Knisja bħal Marija tkun ta' fidi u imħabba għal bnedmin kollha nitolbu enna mulej bil-ħarsien ta' Ommok Marija. Sabiex is-soċjetà ċivili tkun attenta għad-tbatija u għal-ħtiġijiet tal-persuni b'diżabilità, tal-ħabsin u tad-drogati nitolbu enna mulej bil-ħarsien ta' Ommok Marija. Sabiex minnhom nikket minħabba l-mewt ta' xi ħadd għażiż, iġġarrab l-imħabba tiegħek u l-farax tat-tama fil-qawmien mill-imwiet nitolbu enna mulej. Sabiex aħna l-koll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija nitgħallmu minn Marija nagħmlu dejjem ir-rida tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Nitolbu eżisħuti għax-xitek f'dan l-aħħar parti tal-istaġun tax-xita. Nitolbu kollha l-paċi fid-dinja gerfxa li qegħdin ngħixu fija eżisħuti. Id-dinja fejn hawn ħafna ġlied u nkwiet u tbatija għal xejn, batija li joħloq għall-bniedem eżisħuti. Nitolbu kollha l-xita ta' grazzi mis-sema. Santa Teresa ta' Kalkutta darba qalet: fost il-faqar kollu l-esperjenzajt f'ħajti l-ar tip ta' faqar u għal-faqar spiritwali jem femmemx Alla. Ejjew nitolbu eżisħuti għal xita ta' grazzi mis-sema. Issa li kalla jrid il-ħadd nibdew il-ġimgħa mqazza l-iktar ġimgħa importanti fil-ħajja tan-nisrani. Nitolbu lil mulej biex jiġbed leħ kif qalilna hu meta nintrefa mill-art nixbet il-bnedmin kollha lejja, jiġbed leħ mod speċjali dawk li tbedu minnu. Hekk ħutna Maltin wawċin li forsi tbedu mill-mulej. Hekk kullum niftakru b'mod speċjali f'ħutna, il-morda, l-anzjani, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-ħajja. Nixtieq nitlob għal dawk li forsi jħossuhom weħidhom, għal dawk li għaddijin minn xi esperjenza ta' mart mentali, u għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom eżisħuti. Ejjew nkunu nsara veri, ejjew niftakru kull wieħed u waħda minna f'xi persuna li qed bati u nagħtuha l-attenzjoni u l-imħabba tagħna. Fiskiet nofru lil mulej it-talba personali tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina li nissieħbu fl-imkien ma' Marija fit-tbatjiet ta' Kristu biex ikollna semmijew fil-glorja tal-qawmien u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti ta' din il-familja tiegħek u ibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-altar tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sirna. Għaliex int fl-erf tal-providenza tiegħek ridt li jom ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm mixbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub, hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkolna l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqgħet bimħabba ta' lill-bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru tal-Om Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja l-Arusa ta' Kristu. Il-Knisja li hija tikkontempla l-Om Verġni qalbina iżżomm sħiħa il-kelma li tat lill-Arus tagħha, lan beżza mit-teddejt u lanqas imfarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej salvana jent o salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna, Lorenza u Salvatore Grek u l-mejtin kollha tal-familja Xkembri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben Talla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubijiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubijiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħan jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni. Kienu l-ħafna
sutijej, idejk milli fed, dawk li msimer tal-ħatin, kienu l-ħafna dnubi tijaj, Ġesu twajjem ħaferu hen. Illum hija l-aħħar ġimgħa fir-randan imqaddes iż-żisħutija u nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab il-ktieb il-kbejr li Kalla jrid bħallum ġimgħa ninżlu arkubtejna, naduraw is-salib tiegħu u x'hekk. Inqimuh bil-qalb billi ngħidu nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex l-Ispiritu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jsawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha għax dan kiseb Kristu l-qassisir kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Tliet Ave Marijiet fġieħed 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar iżiskuti nofruhom għal dawk kollha li bħalissa jħossuhom mtaqla mis-salib u biex aħna bħala komunità ma nħallu qatt ibagħat il-ħadd ibagħti waħdu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Kienet imbikija Lom dejbina fid-batija Fuq salibi mitreneten Ta' din l-om il-qalb maqsuma F'dak li mrar bluġieħ mitmuha Nifed sejfin kem dbatiha f'qalb wuġuha li madwejja jifniha ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna